F'dawn il-jiem huma ħafna Maltin li jaqsmu lejn il-Gzira u Għawdxija sabiex jgawdu l-Karnival spontanju ta' Għawdex. Ninsabu fil-pjazza tan-natu Għawdex fejn bħalissa dejn il-preparamenti biex mill-lejla l-hemm tul dawn l-4 ijiem jittella l-Karnival spontanju ġewwa Għawdex, fejn din il-pjazza timtela b'għexieren ta' Maltin u Għawdxin li jiġu ċċelebraw dawn l-4 ijiem karnivaleski. Bejn il-jiem tal-ġimgħa u s-sibt ġiet irreġistrata zieda fl-ammont ta' Maltin li qasmu lejn il-Gżira u Għawdxija meta mqabbel mal-Karnival tas-sena l-oħra. Mill-istatistika li għandna s'issa, ġifier qed nitkellem is-sibt wara l-ofsinhar, jidher li dis-sena ġew ħafna iktar Maltin ħanitkellmu hekk li qasmu għall-Karnival ta' Għawdex milli kien ġara s-sena l-oħra. Dan sostnew ukoll diversi sidien ta' ħwienet u negozji Għawdxin li qalu li sa issa diġà raw żieda fl-ammont ta' beħ. Dis-sena kien hemm inċentivi ġodda. Il-Karnival sejjer aħjar mis-sena l-oħra xa. Sena qiegħed kulħadd jiekol qiegħed tajjeb ħafna. Issa żdied ħafna negozju u n-nies jitferxu mal-ħwienet kollha. Ovvja, għandejn nippreparaw, forsi ndawru lira. Intant, fir-raħal tax-xahar s-sibt filgħaxija nqasmet l-akbar prinjolata li qatt saret f'Malta u Għawdex li tiżemm madwar 500 kilo. Il-liħ kollu minn din il-prinjolata mara l-puttinu kers. Dik inħaltu kollox bil-mixer li kellek il-forum u din bitfaġa l-forma tagħha. Mbagħad tħellija jumejn u mbagħad taqla l-forma u dik sija blajsin kif qegħdin taraw bħalissa. Ir-raħal tax-xahar jibqa' magħruf ukoll għaż-żifna tradizzjonali tal-kummittiva li hija żifna tipika tal-Karnival li kienet inqatet mill-Gżejjer Maltin minħabba li ma kienx għad fadal nies li jisfnuha. Iżda fix-xara din baqgħet ħajja. Tradizzjonali tal-Karnival dari kienet tinżifen bl-irġiel biss, iżda llum jistgħu jisfnu n-nisa wkoll għax m'għandniex insibu irġiel biżżejjed. Bżammajnija aħna biss ġewwa x-xara. Qabel dari kienu jgħidu li kienet tinżifen iktar kemm irħula. Iż-żifna tal-kumittiva ilha ssir fix-xara għal dawn l-aħħar 15-il sena.